Żagħżugħ ta' 28 sena minn Nepal tilef ħajtu għalli kien involut f'inċident li fih kien involut trakk mobbi bil-ħadid fit-triq għal Domolo fil-Marsa. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 11:09 tal-erba' filgħodu meta trakk li kien qed jinstaq minn raġel ta' 56 sena minn Bormla u li kien għaddej fid-direzzjoni lejn il-Belt tilef il-kontroll bil-konsegwenza li laqat is-Central Strip u nqaleb. Kawża ta' dan, il-kaxxa ta' trakk bit-tabija b'kollox inqalbet fuq in-naħa l-oħra tal-karreġġata fejn f'dak il-mument kien għaddej mutur u żewġ karozzi oħra. Fi stqarrija, il-pulizija spjegat li t-tabija ta' trakk waqgħet fuq is-sewwieq tal-mutur li kien fi triqtu biex iqassam l-ikel. Filwaqt li trakk innifsu baqa' jitkaxkal u waqa' fuq żewġ karozzi, waħda minn sjuqa minn raġel ta' 39 sena minn Moldova u l-oħra minn sjuqa minn raġel ta' 52 sena mis-Swieqi. Fuq il-post fi ftit ħin issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku sabiex jassistu. Ambulanza ħadet lix-xufier tal-mutur l-Isptar Mater Dei għal kura meħtieġa, imma sfortunatament il-ħaddiem ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Fuq il-midja soċjali ċirkolaw filmati ta' raġel mixħuf mal-art bin-nies imdawrin miegħu b'xokk fuqhom. Intant, il-persuni l-oħra involuti fl-inċident ma sefrew l-ebda ġrieħi. Għal xi ħin, it-triq ingħalqet tat-traffiku u nħolqot konġezzjoni ta' traffiku b'appelli biex is-sewwieqa jużaw rotot alternattivi. Wara nofsinhar saret ħidma sabiex jitneħħa it-trakk li nqaleb fil-Marsa. Il-Maġistrat tal-Għassa Estrid Mejgrima qed tmexxi inkjesta fuq dan il-każ.